الموت يغدو الروح، فاتنعمل معكم يبقى الدايم. هابتيس كونت الوادي. الغدوة الطيبة للكلحات، ليلكم ودawk li qegħdin jisimgħuna u jarawna bil-mezzi tal-komunikazzjoni kemm dawk f'pajjiżna u dawk il-bogħod minn pajjiżna. Fl-isem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispirtu s-Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li ħal passjoni għalina, l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispirtu s-Santu dawn ikunu magħkom il-koll. Sejrin niċċelebraw l-Ewkaristija llum l-erba' tar-raba' ġimgħa ta' din il-mixja qaddisa. Nistedinkom sabiex tagħmlu l-intenzjonijiet tagħkom. Min naħa tiegħi sejjer noffri l-quddiesa għar-Ruħ Ġaċinta u l-familja Sultana. Biex inkunu denji ikun jistħoqilna jew nitolbu l-Mulej jgħinna u jaħfrilna. Int li minħabba fina sirtu bidjenti sal-mewt u l-mewt ħarxa tas-salib Mulej ħnina. Int li minn fuq is-salib ħfirt il-ħallel nidem aħfer lilna wkoll Kristu ħnina. Int li minn fuq is-salib tajtna lill-ommok u din tatna l-omm tagħna Mulej ħnina. Iħelna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla, inti tagħti l-premju lit-tajbin għal merti tagħhom u l-maħfra lil-midinbin għall-indiema tagħhom. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk tħenna għalina biex nistqarru li aħna ħatja u hekk naqilgħu il-maħfra ta' dnubitna b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u saltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Dan jgħid il-Mulej, fi żmien it-tajjeb smajtek u f'jum is-salvazzjoni għentek. Ħaristek u għamilt minnek pat mal-poplu biex nerġa' nqajjem l-art u nqassam il-wirt imħarbat biex ngħid lill-imjasrin oħorġu u lil dawk li huma fid-dlam ejjew għad-dawl. Huma jiraw matul it-triq u fuq kull erja isibu l-merħla tagħhom. Ma joħodhomx il-ġuħ u anqas il-għaġġ u ma tolqothomx isħana u lanqas ix-xemx. Għax min ħen għalihom imexxihom u jgħaddihom miħdejn ejjun ta' ilma. Min kull muntanja nagħmel triq u nolli l-modijiet tiegħi. Ara, dawn jiġu mill-bogħod, ara, dawn mit-tramuntana u l-punent u dawn mill-art ta' Sinin. Għannu osmewiet, aqbeż bil-fer o art, infexxu fil-għana o muntanji, għax farraġ il-Mulej il-poplu tiegħu u ħen għall-imsejknin tiegħu. U Sion kienet tgħid, ħallini il-Mulej, Sidi insini. Tista' mara tinsa it-tarbija tagħha u ma tħenx qalbin ġufa. Imqar jekk din tinsa, jien ma ninsik qatt. Il-kelma tal-Mulej. Twajjeb u ħanin il-Mulej. Twajjeb u ħanin il-Mulej, idum biex jadab u kollu tjieba. Twajjeb ma kulħadd il-Mulej, tjubitu fuq kull ma għamel. Twajjeb u ħanin il-Mulej. Ta' kemtu il-Mulej fil-wedit tiegħu kollha. Twajjeb f'dak kollu li jagħmel. Iwieżen il-Mulej il-kull min se jaqa', iqajjem il-kull min hu mitluq. Twajjeb u ħanin il-Mulej.
ġust il-mulej fl-imġiba tiegħu kollha, twajjeb f'dak kollu li jagħmel, rib il-mulej lejn kull min isejjaħlu, lejn kull min isejjaħlu fis-sewwa, twajjeb u ħanin il-mulej. Inqumu għall-Evanġelju. Lilek Kristu, Gloria uti fin, lilek Kristu. Jinnu l-qawmin u l-ħajja jgħid il-mulej, kull min jgħix jemmen fija, dan ma jmut qatt. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-ġemgħa tal-Lut, missieri għadu jaħdem sa issa, mela naħdem jien ukoll. U minħabba f'hekk il-Lut wis iżjed minn qabel bdew ifittxu li joqtluh. Mhux biss għax kien jikser is-sibt, imma wkoll għax lil Alla kien jgħidlu missieru u qis ruħu daqs Alla. Ġesu qabbota qalilhom tassew ngħidilkom li l-iben ebda ħaġa ma jista' jagħmel minn rajħ jekk ma jarax il-missieru jagħmilha. Għax il-ħwejjeġ li jagħmel il-missier jagħmilhom l-iben ukoll. Għax il-missier lill-iben iħobbu u jurieħ kull ma jagħmel, anzi ħwejjeġ akbar minn dawn jurieħ ħalli jkollkom biex tistaġbu. Għax bħalma l-missier qajjem il-mejtin jagħtihom il-ħajja, hekk ukoll l-iben jagħti l-ħajja il dawk li hu jrid. Il-missier ma jagħmel ħaqq minn ħadd imma ħalla f'idejn l-iben biex jagħmel il-ħaqq kollu hu. Għax kulħadd jagħti ġieħ biex kulħadd jagħti ġieħ lill-iben bħalma jagħti ġieħ lill-missier. U min ma jagħtix ġieħ lill-iben anqas ma jagħti ġieħ lill-missier li bagħtu. Tassew ngħidilkom li min jisma' kelmti u jemmen f'min bagħtni għandu l-ħajja ta' dejjem u ma jsirx ħaq minnu imma għadda mill-mewt għall-ħajja. Tassew ngħidilkom li tiġi sija, anzi issa hi, meta l-mejtin jisimgħu l-leħen tal-iben ta' Alla u dawk li jisimgħuh jgħixu. Għax bħalma l-missier għandu l-ħajja fih innifsu, hekk ukoll tali l-iben li jkollu l-ħajja fih innifsu u taħ ukoll is-seta li jagħmel ħaq għax hu bin il-bniedem. Tistaġbux b'dan tiġi sija meta dawk kollha li jkunu fl-oqbra jisimgħu leħni u joħorġu, dawk li jagħmlu t-tajjeb iqumu għall-ħajja imma dawk li jagħmlu l-ħażin iqumu għall-kundanna. Jien ma nista' nagħmel xejn minn rajja, il-ħaq nagħmlu fuq dak li nisma' u l-ħaq li nagħmel jien huwa ġust għax jien ma nfittix ir-rieda tiegħi imma r-rieda ta' min bagħtni. Din hija l-kelma tal-mulej. Is-siltiet li smajna fl-imkien mal-Anja, jiġifieri mas-salm responsoriali li qegħdina twajjeb u ħanin il-mulej, huma 3 siltiet magħżuli naturalment apposta għal dan iż-żmien illi jimlewna ħafna bil-kuraġġ, bil-qawwa biex ma naqtgħux qalbna minkejja d-diffikultajiet mixjin fir-randan. Suppost huwa ftit żmien jiebies ta' ċaħda, ta' penitenza. Imma issemmana dan il-kliem biex tgħidilna taqtgħux qalbkom, imxu, għamlu kuraġġ. Għalhekk narraħat li għadda l-bisna r-roża, hekk kien ifisser imxu, Ara l-Knisja tal-Musabbiħa kemm waħda tara l-Papa l-istess kulur libes kullimkien. Għax ħatmu fuq il-liġi tal-Knisja tal-liturġija, kulħadd irid ibaxxi rasu għalija, anke l-Papa,
Is-silta l-ewwel waħda hija mimlija b'kliem ta' kuraġġ u ta' faraġġ. Imma biex naslu għal din il-konklużjoni, rridu nsiru nafu din is-silta meta inkitbet u fejn inkitbet u nafu. Inkitbet bejn wieħed u ieħor 500 sena qabel Kristu. Meta l-poplu ludi dan tibża tgħidha, imma dik il-verità ħammilli ma ngħidx il-kelma goffa wisq. Bit-beżbiża tal-li kien jabbuża ħafna mit-tempju li kellu mis-sakrifiċċji sapruħu fl-eżilju tal-Babilonja. Makkes, batut, u dam 50 sena hemm. Mis-sena 586 sas-sena 536, 50 sena fil-Babilonja, Xmajjar, Ewfrate. Imma Alla l-bnieda ma jħallihx waħdu ħuti ma jitilqux. Minkejja li jkun hekk żmien ikraħ għalejk u ta' dwejja, imma ma jħallih. Difatti dan il-poplu minkejja li kien qed jissaffa, jippurifika, jidħol fih innifsu jinduna l-iżbalja, bagħtlu il-profeti biex jgħalmuh, biex jagħmlu kuraġġ, biex ma jaqtax qalbu. Allura s-silta jien smajtek fil-jum it-tajjeb lill-imjasrin minnu mjassar, minnu ikkastigat, jiena ngħidlu oħroġ. Minnu kliem figurattiv, imma kif isser, minnu fid-dlam ejja għad-dawl. Imbagħad jitkellem u jgħid, it-triq twila, it-triq jibsa, imma ma jaħodhomx il-ġuħ u anqas l-għaġġ, ma tolqothomx is-sħana u lanqas ix-xemx, għax jien inħenn għalihom. Għajtuha, smajtuha kemm hi sabiħa, kemm hu kliem ta' faraġġ. Imbagħad dan jagħtihom eżempju Alla l-imbierek permezz tal-profet qed ikellimu u jagħtihom iġibilhom eżempju donnu storja u jgħidilhom hekk ara. Għax qabel hemm miktub in-nies Sion, in-nies ta' Sion jgħidu ħallini l-mulej sidi, insieni, laħwina. Xi darba ngħidu anke aħna Alla-nsini, hija bil-mod. Pjuttost iktar nsejtu jient milli nseku. Sewwa? Issa, ara x'qal il-profet. Ara l-poplu qiegħed jgħid, Sion tgħid, ħallini l-mulej. L-iskrittura sabiħa ħawti il-kelma Alla sabiħa. Sidi insieni, jgħid il-poplu, u mbagħad il-profeta jkompli jgħidlu u jġib dal-eżempju. Isemma kumu sabiħa. Tista' mara tinsa it-tarbija tagħha u ma tħenx għal binġufa, dan kliem qawwita, hemm l-abort warajh, laħwina. Tista' mara tinsa it-tarbija tagħha u ma tħenx għal dak li għandek miegħek għal abort, għal ġufa, tista'. Mbagħad ikompli jitla l-fuq u jgħid imqar jekk dan jinsa. Imma jien ma ninsek qatt. Dan il-full stop ta' din il-lezzjoni tal-lum. Mela fiduċja b'Alla. Jien ma ninsek qatt.
Għalhekk imbagħad qed nassan responsabli twajjeb u ħanin il-mulej, idum ma jirrabja, twajjeb ma' kulħadd. Dan l-ewwel ħsieb. It-tieni ħsieb qasi fil-Vanġeli. Ġanġelu tqejta ta' San Ġwan. Tqejt. Imma għandu paragraf ħafif u prattiku. Jgħid hekk. Tiġi sija. Meta dawk kollha li jkunu fl-oqbra jisimgħu leħni, iqumu u joħorġu. Imma mbagħad jagħmel l-għażla. Dawk li jkunu għamlu tajjeb iqumu għall-ħajja. Imma dawk li jkunu għamlu l-ħażin, u l-ħażin jeżisti jew xejn, iqumu għall-kundanna. Din hija sentenza ta' min jirrifletti ħafna u ħafna fuqha u dwarha. Iqumu dawk imma hemm l-għażla li jagħmlu t-tajjeb iqumu għall-ħajja u dawk li jagħmlu l-ħażin iqumu għall-kundanna. Inqumu bil-wifta. Il-Missier bagħat il-Kristu ibnu biex ikun il-qawmien u l-ħajja nitolbu u ngħidu bil-mewt ta' ibnek mulej salvana. Biex il-Knisja tidher bħala sinjal ta' faraġ u tama għal dawk li jbatu nitolbu bil-mewt ta' ibnek mulej salvana għal gvernijiet. Biex il-gvernijiet jieħdu ħsieb b'mod partikolari tal-membri dgħajfin tas-soċjetà nitolbu bil-mewt ta' ibnek mulej biex aħna nilqgħu il-kelma ta' ibnek Ġesu bħala il-mibow tiegħek li jimlina bil-faraġ nitolbu. Għad il-mistrieħ dejjem l-erwieħ li hemm jistennew b'ħerqa kbira it-talb tagħna nitolbu. Għadi hija solennità ta' San Giuseppe. Infatti hemmhekk għandna nkwadru sebaħ ħafna fuq l-art tal-bixxa ma tixhem qudiemu. Mhux biss Marzu sħiħ iddedikat il dan il-qaddis, il-protettur tal-Knisja Universali, imma f'nofs ix-xahar 19 ta' Mart 19 il-Knisja tagħmel solennità li l-ogħla grad fil-liturġija tneħħi l-kulur vjola, għadha tilbes l-abjad, tgħid il-glorja fil-quddiesa għax San Giuseppe solennità. Nitolbu għalhekk il-San Giuseppe għall-familji tagħna, għall-ħaddiema u għall-moribondi li llum ser jidhru quddiem Alla għall-ġudizzju biex għat-talb u l-għajnuna ta' San Giuseppe jaqalgħu minn Alla dak li jeħtieġu nitolbu ismana dan it-talb mulej nresquhomlu permezz ta' ommok u Ommna Marija inti tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Imma inti tħobni u
kolni kemmin. Qalbi kolni Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej biex is-sakrifiċċju li noffrulek inaddafna bil-qawwa tiegħu mid-dnubiet tagħna tal-imoddi, iwettaqna fil-ħajja tal-grazzja u jmexxina l quddiem fit-triq tas-salvazzjoni bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Nerfaw qlubna l-fuq, nitżuħħaj lill-mulej Alla tagħna, sewwa u xieraq ta' sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Jien ta' s-saħħa ta' wliedek u għatti ġdid u s-safa ta' ruħhom għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jinqdew bil-ġid li jgħaddi hekk li iżjed jintrabtu ma' dak li jibqa' għal dejjem. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli nfaħruk u ntellulek bla qeda Qaddis. Osanna fil-għola, imbirek minn ġej. Osanna fil-għola. Qaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull qdusija, Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh batiħ għall-ħobs raddi l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Ekk ukoll wara li klaħħal kalċi reġa' raddi l-ħajr tal-dixxipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi salvana int bis-salib bil-qawm. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt bil-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax jogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdukom iċ-ċekun tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna b'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Iljun, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-qadija tiegħek Ġasinta u l-familja Sultana. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Alla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek, bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna ħobżna ta' kuljum, aħfrinna dnubietna
Eħlisna nitolbuk mulej minn kull dan li jagħtina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa mid-dnub u mħarsa mill-inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħarix lejn dnubitna iżda ħares lejn il-figli tal-Knisja tiegħek. Għati jasli mulaqda li jintrit fija int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn, paċi magħkom. Il-ġisem flimkien mad-dem għal-ħajja li dejjem. Ngħidu flimkien ħaruf ta' Alla. Dannu Ġesu l-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-dnub tad-dinja li aħna dal-għodu mistiedna għal dil-ikla ta' dan il-ħaruf. Nfakrukom li għada hija ġurnata għażiża, it-19 ta' Marzu marbut ma' San Giuseppe, qed nagħtu s-servizz tal-quddies fis-6:15 ta' filgħodu, 7:30, 8:30, fl-10, 11:15 u wara nofsinhar il-quddiesa tkun dik tal-aħħar pas-soltu fis-6:30. Tinsewx nhar il-Ħadd ħanitilgħu mal-isqof fuq l-għolja ta' Ammar via Sagra Djoċesana għal daqstant l-aħħar quddiesa fis-santwarju tkun fit-3 ta' wara nofsinhar. Min soltu jiġi dik il-quddiesa tal-5 għaddu ftit il-kelma ma jkunx hawn il-quddiesa fil-5, l-aħħar quddiesa nagħmlu waħda fit-3 ta' wara nofsinhar.
nadurawk o Ġesu u nberkuk. Għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti bdejt. Nadurawk o Ġesu u nberkuk. Nadurawk o Ġesu u nberkuk. Nitolbuk mulej biex id-doni tas-sema li jirċivejna ma tħallix li jkunu l-kundanna tagħna għax lilna l-fidili tiegħek inti tajtomna bran tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Iberikkom u ħariskom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu s-Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba l-kulħadd.